Il-Bank of Valletta se jkun qed joħroġ dividend ta' 10 miljun euro għax-shareholders kollha tal-bank. Il-bord tad-diretturi tal-BOV qabel li joħroġ dividend tal kull sem u dan se jitħallas lejn l-aħħar ta' Jannar li ġej. Il-bank qal li kien f'qagħda li jagħti dividend wara l-qagħda tiegħu waqt pandemija baqgħet waħda b'saħħitha. Intqal li minkejja l-isfidi tal-imxija, il-bank qed jirnexxielu jkompli b'andament pożittiv. Xahar ilu l-bank ħabbar li fit-tielet kwarta din is-sena ra profit qabel it-taxxa ta' 20 miljun u 600,000 euro. Din iċ-ċifra tirrappreżenta żieda ta' 5 miljun u 900,000 euro meta mqabbla mal-istess perjodu tas-sena l-oħra. Dan ifisser ukoll li fl-ewwel 9 xhur ta' din is-sena għamel profit qabel it-taxxa ta' 46 miljun u nofs euro. Id-dħul tal-bank għal perjodu ta' 9 xhur kien ta' 172 miljun u 100,000 euro, żieda ta' 4% fuq l-istess perjodu fl-2020. Dan huwa dovut prinċipalment għal volumi mtejba fis-settur tal-beħ bl-imnut, partikolarment fis-self għad-djar, fil-cards u fil-pagamenti. Iċ-Chairman tal-BOV Dr. Gordon Cordina kien qal li l-bank qed jadotta attitudni ottimista iżda b'kawtela minħabba l-attività ekonomika pożittiva l-mistennija tkompli fl-aħħar kwarta din is-sena u tul is-sena d-dieħla. U annota wkoll kif il-fatt li pajjiżna tpoġġa fuq il-proċedura ta' iżjed monitoraġġ mill-FATF ma kellix impatt kbir fuq l-ekonomija għal xi żieda fid-dokumentazzjoni f'ċertu każijiet li fihom ikun hemm bżonn isiru transazzjonijiet bejn il-banek.